Remember, St. Thomas Hospital, 21-482-482. Din hija triq kakija żamit fiż-Żejtun. Din it-triq ilha kważi sena u nofs biex titlesta u tgħidu li ma din il-parti ta' triq mhux lesta. Din il-parti ta' triq tlestiet jumej wara li ġie Adrian Delija f'Jannar li għadda biex jara fiex waslu x-xogħlijiet. Jumej wara illi ġie Adrian Delija ġie l-Ministru jinborċu qal li x-xogħol qed isir fil-fatturewna din il-parti ta' triq, però li ma wriniex jinborċu l-isqarrijiet u ritratti tal-Gvern hija l-kumplament ta' triq għaliex fil-kumplament ta' triq kważi 3/4 sħiħa ta' triq assolutament m'hawn xejn mu qed isir u x-xogħol għadu mhux lest. Għajr għal xi 3 ħaddiema jew 6 ħaddiema li hemm fuq in-naħa l-oħra net ta' triq illi qegħdin jippruvaw jagħmlu x-xogħol huma. Ovvjament, ix-xogħlijiet qegħdin joħolqu inkonvenjent kbir għar-residenti li jgħixu hawnhekk hekk kif dan ix-xogħol jidher li fadallu ħafna biex ikun lest għaliex wieħed jifhem illi bi 3 ħaddiema jew 6 ħaddiema triq bħal din ma tistax titlesta f'qasir żmien. Tant kemm fit-3/4 ta' din it-triq mu qed isir xejn illi fil-fatt il-gaffa hawnhekk kważi abbandunata f'nofsa triq. Jiena ġejt hawnhekk fejn il-gaffa ħadd ma waqqafni li l-gaffa f'nofsa triq mhux qed tintuża bħalma mhux qed tintuża nqas dan it-trakk għaliex fit-3/4 tat-triq kollha kakija żammit fiż-Żejtun assolutament mu qed isir xejn.